B'investiment ta' 45,000 euro, il-Gvern se jkun qed iħallas Multi-Sensory Room ġdida l-Fondazzjoni Arka li toffri servizz ukoll għal persuni b'diżabilità. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri fejn qal kif bħalissa f'din id-dar għaddejjin bosta xogħlijiet ta' riġenerazzjoni sabiex tkun tista' toffri l-aħjar servizzi lir residenti tagħhom li għandhom diżabilitajiet varji. Ħassejna li anke f'dawn ċirkustanzi fejn id-donations naqsu ferm, aħna rridu nagħmlu l-parti tagħna sabiex propju nibqgħu ngħinu fundazzjonijiet bħal dawn sabiex jibqgħu jagħmlu l-ġid f'dan il-każ lis-soċjetà Awċija. Id-direttur ta' Dar Arka, Dun Michael Gallia, spjega kif din il-kamra hija importanti għal proċess ta' terapija tal-persuni b'diżabilità hekk kif din fost l-oħrajn toffrilhom ambjent interattiv ta' rikreazzjoni u anke edukattiv. Nieħu din l-okkażjoni biex nirringrazzja l-Ministeru għal-Għawdex illum illi ffurmajna dan il-kuntratt ta' għajnuna sabiex ġewwa Dar Arka nkunu nistgħu nagħmlu mill-ġdid din il-Multi-Sensory Room biex jużawha il-persuni b'diżabilità.